Il-masra li tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar bħala parti mill-kampanja Miegħek għal Malta kien indirizzat mid-deputat nazzjonalista Claudio Grech u mill-President tal-FOIPN Jamie Vella. Claudio Grech, li kien responsabbli għat-tfassil tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-għan ta' Bernard Grech u li jaqadna għal futur aħjar u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista jista' joffri futur sabiħ għal pajjiżna għax hu l-partit li minn dejjem verament kellu viżjoni għal Malta. Dan il-partit bena l-industriji kollha b'saħħithom li hawn f'dan il-pajjiż. Dan il-partit daħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Dan il-partit daħħal lil pajjiżna fiż-żona euro. U dan il-partit ser ikun il-partit illi ser joħloq ġenerazzjoni ta' ekonomija ġdida mibnija fuq 10 setturi ekonomiċi. Kif bnejna s-setturi tal-gaming, tas-servizzi finanzjari, tal-avjazzjoni, tal-manifattura, tal-marittimu, ser nibnu wkoll 10 setturi ekonomiċi ġodda. Mhux għalin imma biex uliedna jkunu jistgħu jaħdmu f'setturi illi jiġġeneraw il-ġid u mhux iċ-cheap labor. Fid-diskors tiegħu Claudio Grech sellem u ringrazzja lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li din il-ġimgħa reġgħet xelet it-tama li dan il-pajjiż jista' jerġa' jsewwi r-reputazzjoni tiegħu. Min-naħa tiegħu Jamie Vella, President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs fih dan il-Partit Nazzjonalista qal li Bernard Grech fit-tmexxija il-partit kompla jimraħ fl-ideat u kompla jikber u jsir il-partit li jista' jgħin lil kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet li għandu. Illum fil-PN hija dar ta' diversità għal kulħadd. Illum il-Partit Nazzjonalista jista' joffri mera li tirrifletti l-aspirazzjonijiet u l-ħolm ta' dawk kollha li jridu Malta aktar ġusta, Malta aktar inklusiva, Malta aktar Ewropea, Malta b'ambjent aħjar, Malta aħjar. Il-President żagħżugħ tal-FOIPN fakkar kif Bernard Grech diġà wera li kapaċi jmexxi dal-pajjiż baqal u b'responsabilità mill-bankijiet tal-Oppożizzjoni u appella biex aktar nies jafdaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li ġejja. Kemm Claudio Grech kif ukoll Jamie Vella tkellmu dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna, pajjiż li qed jgħix mumenti diffiċli ferm fejn anke hawn qed jispikkaw il-valuri tal-mexxejja politiċi fil-waqt li għaddew messaġġi ta' solidarjetà mal-poplu Ukren, messaġġ li l-Partit Nazzjonalista huwa ma' dan il-poplu u li Malta kollha hija mal-Ukreni.